Il-Forum Żagħżagħ Laburisti jerġa' jtenni l-pożizzjoni tiegħu kontra d-dħul tat-trattat tal-ACTA. Pożizzjoni konsistenti ma' dik li ħadu l-membri parlamentari Ewropej tal-Partit Laburista li sa mill-bidu wrew in-nuqqas taqbil dwar kif it-trattat qed jiġi propost. Il-Forum Żagħżagħ Laburisti jemmen li dan it-trattat fetaħ għajnejn iċ-ċittadini Maltin u Ewropej dwar il-perikli ta' trattat bħal dan u kif il-privatezza qed tiġi medda l-interessi ta' ftit negozji multimiljonarji. Il-Forum Żagħżagħ Laburisti qed jipparteċipa fil-proċess ta' konsultazzjoni pubblika imniediem il-Kumitat Parlamentari tal-Affarijiet Ewropej u Barranin bħala parti mill-kampanja tiegħu kontra dan it-trattat. Il-Forum Żagħżagħ Laburisti jemmen li l-Gvern għandu jirtira mill-ACTA fil-waqt li jisħaq dwar il-bżonn ta' emendi qawwija fil-liġi tal-privatezza għaliex din tiġi l-ewwel u qabel kollox. Din il-pożizzjoni tal-forum intbatet lill kumitat parlamentari tal-Affarijiet Ewropej u Barranin.